Ħassejt ġismi jirtot. Dak il-ħin li beda jisfen miegħi kon naf li bejnietna hemm xi ħaġa speċjali. Minn dakinhar bdejna niltaqgħu ta' spiss. Konna nitkellmu, nisfnu u noħolmu flimkien. Chris rid isifer. Rid idur l-Italja kollha bil-van Volkswagen li kellu. Jien ma stajtx insifer daqshekk fit-tul, iżda ħeġġiġtu jagħmilha. Saħansitra tlajt li ntaqa' miegħu għal ftit ijiem. Lejl minnhom ħabbejna lil xulxin għal plimsiebaħ il-lejl. Ġie lura u komplejna niltaqgħu. Imbagħad irċivejt l-aħbar li rbaħt borża ta' studju biex nistudja barra. Feraħ ħafna, qatt ma fiex kienna l-ħolm ta' xulxin. Imbagħad darba waħda jibgħat li messaġġ fit-tlieta ta' filgħodu. Grazzi ta' dan is-sajf, inħobbok. Batlu lura, ma weġibniex. Dakinhar faqqet l-ewwel maltempata ta' wara s-sajf. Erġajt batlu, ma weġibniex. Fil-għaxija ċempilli missieru. Smajt, qalli bleħnu miksur. Sabu l-Chris, sabuh taħt l-irdum. Għadni sal-lum immur sal-irdum, unħares lejn ix-xefa, unħoss imħabtu twennisni.